nuqqas ta' sodot, nies jistennew jimsħaħ l-isptar sabiex jiġu operati, kuruturi jew saħansitra librerija jinbidlu f'wards, nies jistennew tal-lanqas 10 sigħat fl-emerġenza sabiex jindew. Din hija s-sitwazzjoni inkwetanti għall-aħħar li żviluppat fl-Isptar Mater Dei hekk kif kaġun tal-isplużjoni fil-popolazzjoni, numru kbir ta' pazjenti qed idumu sigħat jew saħansitra jiem sabiex jieħdu il-kura neċessarja. F'artiklu pubblikat mill-ġurnal Times of Malta intqal li pazjenti li għandhom ksur qed iqattaw tal-anqas 3 ijiem jistennew sabiex ikunu operati. Dan kollu kaġun ta' nuqqas kbir ta' sodot għaliex l-isptar jinsab iffullat u wasal f'punt fejn kellu juża l-stretchers tal-ambulanza u bl-ambulanzi ma jkunux disponibbli għal xi ħin. Barra minn hekk numru ta' ħaddiema qalu li diversi żoni fl-isptar kellhom jinbidlu f'wards hekk kif is-swali tal-isptar huma mimlijin. Il-librerija u numru ta' kuruturi spiċċaw inbidlu f'wards. Dan fil-waqt li xurilu sorsi żvelaw li anke l-kentin tal-ħaddiema kien inbidel f'sala tal-pazjenti, iżda jidher li preżentament għaddejjin xi xogħlijiet u mhux qed jaċċettaw pazjenti lanqas hemmhekk. Min-naħa l-oħra skont dan l-artiklu kelliema l-Ministeru tas-Saħħa ċaħa tal-aħħar li żoni fl-Isptar Mater Dei inbidlu f'wards fil-waqt li qal li s-sodot li hemm aċċessibbli qegħdin jintużaw. Iżda r-realtà hi li s-sitwazzjoni fl-Isptar Mater Dei sejra mill-ħażin għaliex is-swali kienu overcrowded aktar mis-soltu bil-pazjenti. Intqal ukoll li bħalissa fl-Isptar Mater Dei qed jidħlu madwar 150 pazjent kuljum bl-isptar ma jiflaħx għal dan influss kbir ta' persuni li hu riżultat tal-politika tal-gvern li splodiet il-popolazzjoni bla pjan. Din l-esplużjoni fil-popolazzjoni qed taffettwa il-wards kollha. Bil-ġurnal jagħmel referenza għal storja ta' Net News wara li jumejn ilu żvelajna li n-nisa tqal qed jintbagħtu d-dar u qed jiddaħħlu l-isptar fl-aħħar minuta possibbli. Xi ħaġa li l-gvern ma ċaħadix.